Il-poplu għandu dritt ikun jaf il-verità kollha, il-korp tal-pulizija ma jistax jibqa' jaħdem b'impunità. U l-bord investigattiv għandu jkun fil-libertà li jinvestiga mingħajr ebda xkiel. Sostna dan il-President tal-Għaqda Non-Governattiva Repubblika Robert Aquilina kif il-ħamis filgħodu preżentaw protest ġudizzjarju fil-konfront tal-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Byron Camilleri fl-isfond ta' dak li sar magħruf mill-ġurnal Times of Malta fejn ġie rrapportat li l-eks uffiċjal tal-Malta Gaming Authority Joseph Gallia kien inħariġlu mandat ta' arrest Ewropew mill-Ġermanja u madankollu xorta tħalla jivvjaġġa l barra minn pajjiżna allegatament għal aktar minn darba. L-aħħar illi tħalla jsiefer minkejja dan il-mandat ta' arrest u minkejja li kif spjega Aquilina huwa kien joqgħod bis-swit l-assa tal-Pulizija tas-Siġġiewi, Gallia spiċċa arrestat l-Italja mill-Gwardja di Finanza. Kombinazzjoni waqt li kien qiegħed fuq btala mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Kif nafu Joseph Gallia jirriżulta li vjaġġa barra mill-pajjiż flimkien ma' Joseph Muscat u Michel Muscat. Il-Pulizija Maltija ħallitu jivvjaġġa riputatament minkejja li fil-konfront tiegħu kien hemm mandat ta' arrest Ewropew li kien iħareġ fuq talba tal-Gvern Ġermaniż, tal-Pulizija Ġermaniża. Din hi evidenza qawwija illi il-korp tal-Pulizija għadu simbolu ta' impunità bħalma kien fi żmien Lawrence Kutajjar u kummissarji oħra li kellna mis-sena 2013 il-qudiem. Anka l-metodu li nażel biex issir l-investigazzjoni fuq dan il-każ iqajjem suspetti kbar. Issa dan il-każ se jkun qed jiġi investigat internament fih dan il-korp madankollu Robert Aquilina insista illi b'dan il-mod il-bord investigattiv mhux se jkun jista' jaħdem kif suppost. Investigazzjoni interna fil-korp tal-Pulizija mhijiex għodda idonja għal din l-investigazzjoni. Għalfejn għaliex investigazzjoni skont il-liġi tal-Pulizija l-ewwel nett waħda interna. It-tieni net ma jkollix aċċess għad-dokumenti kollha li jeżistu. U allura aħna dalgħodu qegħdin nippreżentaw protest ġudizzjarju li permezz tiegħu qegħdin nitolbu illi apparti dik l-investigazzjoni li aħna m'għandna xejn kontra illi jsir, però issir ukoll inkjesta skont l-att dwar l-inkjesti. Li allura ikollha aċċess għal kull dokument possibbli illi jeżisti. Li allura tkun tista' titlob u tesiġi illi jiġu mħarka xhieda, inkluż pulizija, u li magħhom ikunu ordnati jġibu id-dokumenti kollha rilevanti li għandhom aċċess għalihom jew li jista' ikollhom aċċess għalihom. President tal-Għaqda Repubblika talab sabiex dawk kollha ħatja ta' tkaxkir tas-saqajn f'dan kollu jerfgħu r-responsabilità fosthom il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa u l-Ministru Byron Camilleri. Huwa evidenti illi hemm diversi persuni illi huma responsabbli għal dan l-abbuż, però nistgħu ngħidu minn issa illi hemm minn tal-inqas 3 persuni li żgur huma responsabbli u għandhom iġorru ir-responsabilità rispettiva tagħhom. U dawn huma l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa, id-Deputat Kummissarju Alexandra Mamo u l-Ministru tal-Intern Byron Camilleri li wara kollox huwa politikament responsabbli għal din l-oxxenità. Francesco Catania, Net News.